Il-fiduċja tal-konsumaturi Maltin fil-prodotti li jixtru fis-servizz li jingħataw hija fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Tant li pajjiżna mar tajjeb fi stħarriġ dwar is-suġġett li wettqet il-Kummissjoni Ewropea magħruf bħala il-Consumer Board. Ir-rapport jikklassifika lil Malta mal-ewwel 3 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fis-swieq għal 8 tipi ta' prodotti minn 13-il suq ta' prodotti kif ukoll minn tal-ewwel fi 13-il suq tas-servizzi minn total ta' 27 suq. Kważi s-swieq kollha minn barra 2 kellhom prestazzjoni aħjar mill-medja Ewropea. Fi kliem il-Ministru għall-Konsumatur Helena Dalli dan huwa frott id-diversi inizjattivi li ttieħdu. Huwa ġej minn dak ix-xogħol li qegħdin nagħmlu fl-Awtorità tal-Konsumatur fosthom illi żidna l-ispetturi illi iduru ħalli jaraw illi s-servizz li qegħdin jingħataw in-nies fil-ħwienet huwa kif suppost. Id-Direttur tal-Uffiċċju għall-Konsumatur Joyce Borch stqarret li dan ir-riżultat pożittiv ikisser il-perċezzjoni li nbniet tul is-snin dik fejn ħafna kienu jaħsbu li konsumaturi Maltin għandhom drittijiet inqas minn dawk Ewropej. Fil-fatt aħna l-konsumaturi Maltin għandna perċezzjoni illi l-konsumaturi Ewropej huma protetti iktar minna meta fil-fatt dak mhijiex ir-realtà għaliex aħna għandna liġijiet l-istess bħall-Unjoni Ewropea nimplementawhom ukoll, ninfurzawhom u tajjeb ta' min jgħid l-Unjoni Ewropea torganizza anki infurzar bejn pajjiżi membri. U namlu dawk li nsejħulhom sweeps. U aħna nieħdu sehem fihom u aħna attivi ħafna f'dar l-infurzar tal-liġijiet. Mitluba tikkummenta dwar x'wassal biex f'diversi oqsma pajjiżna mar aħjar mill-medja Ewropea, Borch semmiet l-infurzar tal-liġijiet, l-informazzjoni li tingħata lill-konsumatur u l-inizjattivi meħuda mill-Uffiċċju tal-Konsumatur. L-inizjattivi li ħadna dal-aħħar mal-organizzazzjonijiet tal-bejjija fejn niltaqgħu magħhom jikkoperaw magħna f'dak illi huwa customer care, tajna spinta dal-aħħar lejn kif il-bejjeħ jieħu aktar u jibża iktar għall-klijent tiegħu u dik naħseb jiena dik il-politika qiegħda tagħti dawn ir-riżultati għaliex bekk il-konsumatur qed ikun iktar konfidenti li jixtri u l-bejjeħ ukoll qed ikun isir iktar konxju li l-konsumatur mhux ebelu u għafna hemmhekk imma li jagħti servizz aħjar. Iżda dan mhuwiex biżżejjed. Dan huwa settur fejn dejjem irridu nkomplu nagħmlu titjib ħalli kemm min qiegħed jinvesti f'dan il-qasam il-bejjija ikollhom is-sitwazzjoni tagħhom illi tkun kif suppost. U anke il-konsumaturi ikollhom is-servizzi jew meta jmorru jixtru li jieħdu valur għall flus tagħhom u jkun hemm rispett reċiproku bejn il-bejjija u bejn il-konsumaturi.